Għattini sena konsekuttiva tnediet il-kampanja #ClimateOn biex in-nies issir taf aktar dwar azzjonijiet favur ħajja aktar sostenibbli. It-tema ta' din is-sena, Activate Change, tħeġġeġ għal azzjoni immedjata minn kull wieħed u waħda minna favur l-użu sostenibbli tal-enerġija u l-mobilità sostenibbli. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-fost tal-Imdina, il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli spjegat li din il-kampanja hija pjattaforma li tifoka fuq l-informazzjoni u s-sensibilizzazzjoni sabiex kumpaniji, negozji, familji, żgħażagħ u tfal tal-iskola jadottaw prattiċi favur il-klima. Bekk kulħadd jagħti semu biex tintlaħħaq il-mira ta' Malta u l-Unjoni Ewropea li jonqsu l-emissjonijiet mill-inqas 55% sas-sena 2030. Fil-fatt bħalissa dejjin diskussjonijiet fuq il-qafas legali li bih il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, inkluż Malta, se jaslu għal dawn il-miri. Malta, flimkien mal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea, bħalissa qegħdin jiddiskutu pakkett leġislattiv biex ikun nazzjonijiet li permezz tagħhom naraw li nkunu qegħdin nimmitigaw it-tibdil fil-klima imma bżonn il-parteċipazzjoni ta' kulħadd. Jiġifieri entitajiet governattivi, il-privat, l-industrija, il-familji, iż-żgħażagħ u t-tfal tagħna. U permezz ta' din il-kampanja ClimateOn qegħdin naraw li ninvolvu stakeholders differenti biex anki huma ikun hemm għarfien biżżejjed, ikun hemm informazzjoni, manki il-persuni jkunu jistgħu jieħdu azzjoni li verament tagħmel differenza fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. Matul din il-kampanja li se tibqa' dejja s'Ottubru li ġej, se jiġu mħeġġa inizjattivi u proġetti li jistgħu jipprovdu soluzzjonijiet klimatiċi permezz ta' riċerka, innovazzjoni u teknoloġija.